Il-Gvern tal-awtorizzazzjoni biex jiġi ppubblikat ir-rapport tal-GRECO li tratta l-prevenzjoni tal-korruzzjoni u l-promozzjoni tal-integrità fl-eżekuzzjoni tal-ogħla funzjonijiet eżekuttivi tal-gvernijiet ċentrali u fl-aġenziji tal-infurzar tal-liġi. Fi-stqarrija l-Gvern innota li fil-qofol tagħhom ir-rakkomandazzjonijiet tal-GRECO dwar Malta jirrigwardjaw sistemi u liġijiet li ilhom f'pajjiżna 20 ta' snin, sansitra wħud minnhom sa minn qabel l-indipendenza. Fil-fatt, l-ebda rakkomandazzjoni tal-GRECO ma tikkritika xi liġi li wettaq dan il-Gvern u ħafna mir-rakkomandazzjonijiet huma fl-istess spiritu ta' rakkomandazzjonijiet li saru mill-Kummissjoni ta' Venezja li l-Gvern diġà qed jindirizza. Ir-rapport tal-GRECO jirrikonoxxi wkoll li sar xi tibdil wara li d-delegazzjoni tal-GRECO żaret Malta u li mhuwiex inkluż fir-rapport. Dan it-tibdil jinkludi l-funzjonijiet ġodda li nataw lill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li għandhom jolqtu wħud mir-rakkomandazzjonijiet magħmula mill-GRECO. Intant, il-Gvern spjega li l-evalwazzjonijiet tal-GRECO isiru kull 4 snin dwar il-pajjiżi kollha membri fil-Kunsill tal-Ewropa u tal-GRECO. Qal li hija regola tal-GRECO li biex rapport jiġi ppubblikat trid tingħata l-awtorizzazzjoni mill-pajjiż u qatt ma tingħata mill-ewwel peress li d-delegazzjoni preżenti ma jkollix dik is-seta'. Tantu hekk li fl-istess jum meta ġiet konkluża l-evalwazzjoni ta' Malta, ġew konklużi wkoll l-evalwazzjonijiet tal-Maċedonja tal-Punent u tal-Iżvezja, illi f'ebda pajjiż minnhom għadha ma saret il-pubblikazzjoni tar-rapport. Ir-rapporti li saru lil diversi pajjiżi sarulhom rakkomandazzjonijiet simili għal dawk li saru lil Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.